Ċifri uffiċjali tal-Eurostat jikkonfermaw it-tħassib li qed juru ħafna familji Maltin meta jirċievu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma, hekk kif l-ilmenti tan-nies fl-aħħar ġimgħat komplew jiżdiedu. Fil-fatt iċ-ċifri pubblikati juru biċ-ċar li Malta kienet fost dawk il-pajjiżi li fl-aħħar sena ra żieda fil-prezz tal-elettriku. Fost il-pajjiżi membri fl-Unjoni Ewropea l-akbar żieda fil-prezz tal-elettriku bejn l-2016 u l-2017 kienet reġistrata f'Ċipru segwita mir-Rumanija u Malta. F'pajjiżna kien ikkalkulat li kellna żieda ta' 7.1% fil-prezz tad-dawl li jikkonsmaw il-familji. Fl-Italja il-kont tad-dawl raħas b'11%, fil-Kroazja r-roħs kien ta' 7%, fis-Slovakkja ir-roħs kien ta' 6.2% fil-waqt li fil-Greċja l-kont tad-dawl roħos b'6%. In-nies ilhom xhur jilmentaw li qed iħallsu kontijiet aktar għoljin milli suppost tad-dawl u l-ilma, għalhekk il-Partit Nazzjonalista talab uffiċjalment lir-regolatur għall-enerġija u s-servizzi tal-ilma sabiex jinvestiga l-kontijiet għoljin li qed joħorġu l-arms dan wara li l-Gvern qiegħed iħaddem ħażin is-sistema tal-ħruġ tal-kontijiet. Mill-istħarriġ li sar fuq l-ewwel mit-kont li n-nies ġabu magħhom għand il-Partit Nazzjonalista jirriżulta li 80% tan-nies ħallsu aktar milli suppost.